Jum il-miliet huwa sinonimu mal-ġabra tal-familja u mal-ferħ ta' twelid ta' Ġesu Bambin. Huwa jum li fih ħafna jieqfu jieħdu nifs imdawrin mal-familja u tradizzjonijiet li jġib miegħu il-miliet. Iżda fil-waqt il-maġġoranza tiċċelebra dan il-jum, hemm post ieħor fejn is-skiet ma jasal qatt, il-Kamra tan-Nar. Hemmhekk minkejja s-solennità tal-ġurnata, il-pirotekniċi jibqgħu jaħdmu bla waqfien sabiex għal sena oħra isebħu lil sajfin u jimlew is-sema kollha lwien mill-isbaħ. U hekk sibna fil-Kamra tal-Aqda tan-Nar 23 ta' April ta' San Ġorġ f'Ħal-Qormi. Nies ta' kull età minn żgħażagħ li għadhom għaddejjin jitalmu s-sena sa pirotekniċi b'esperjenza ta' snin twal li jgħaddu l-arfin tagħhom lill-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Kulħadd jaħdem id fid b'rispett reċiproku ban wieħed f'ġieħ San Ġorġ Megalomar 3. Fost l-oħrajn sibna lil George Cortis, pirotekniku b'esperjenza kbira, li spjegalna li minkejja żmien festiv il-pirotekniċi Rima Ġorġjani kollha kienu ħerqana għax-xogħol. Aħna fi żmien il-miliet niġu xorta hawnhekk. Għax forsi li kun hawn l-impenn naqra qawwi tax-xogħol. Allura ma tistux tirħidaq xejn għax nkella xogħol jitla' fuqek. Allura inti tibqa' tirsisti biex sal-aħħar tas-season għas-sajf ikellek ix-xogħol lestu. Iżda li lin mix-xogħol innifsu fil-Kamra tan-Nar jinħass sens qawwi ta' familja. Mhux biss għax ħafna minnhom iqattaw sigħat għal flimkien, iżda xemm il-fiduċja. Kif isiru xi 11 u kwart niżlu fi kċina, nieħdu drink flimkien, u mbagħad kulħadd imur jekol mal-familja u x'naf jien. Però hawnhekk l-miliet u xejn. Hawnhekk kulħadd jibqa' jaħdem u x-xogħol jibqa' għaddej. Il-Qrima Ġorġjani għandhom ukoll tradizzjoni ħelwa fejn fl-ewwel jum tas-sena l-ġdida se jkunu qed jaħarqu xi nar. Iżda s-sena 2026 hija sena speċjali ħafna l-Qrima, hekk kif din l-Aqda tan-Nar se tkun qed tiċċelebra s-sena ċentinarja. U għal din l-okkażjoni l-Qrima Ġorġjani qed jaħsbulu bi kbir. Issa jkollna ħarqa nar tajba, xew mill-isbaħ kif għandu jkun u kif inhu xiera għelu il-mit-sena. U hekk ħallejna lil George u lil sħabu sabiex jaħdmu għax wara kull ħarqa li ddawwa lis-sema. Hemm dawn in-nies li anke f'jiem ta' festa jażlu li jaħdmu flimkien biex it-tradizzjoni tkompli tgħix u tixxel għal ħafna snin oħra.